Il-post strateġiku ta' pajjiżna li jservi ta' pont tas-suq tal-merkanzija bejn l-Ewropa u l-Afrika se jkun sfruttat aħjar fis-snin li ġejjin permezz tal-introduzzjoni ta' iktar żoni ta' kummerċ ħieles. Minkejja li f'Malta għandna t-tieni l-ikbar port fil-Mediterran li jara merkanzija tgħaddi ta' kuljum qabel tasal fid-destinazzjoni finali, għandna biss żona ta' kummerċ ħieles waħda, magħrufa aħjar bħala il-Freeport. Iżda bl-ammont abbundanti ta' kummerċ li għaddej, il-Gvern huwa kommess li jieħu l-opportunità li jżid is-servizzi offruti, kif isser il-Ministru għall-Qasam Marittimu Manuel Malija fi żjara li għamel lill-ħaddiema tal-Freeport. Gvern qed iħares lejn anki dar il-fattur minn espansjoni li jista' jkun hemm ta' ħabb viċin hawnhekk li jista' jkollok kunċett differenti minn dak li qed naraw hawnhekk. Iżda jitfit ma' l-espansjoni Malija saħaq li hemm bżonn li servizz professjonali ta' diversi operaturi javvanza biex jibqa' kompetittiv mill-aspett kummerċjali. Nikbru biex ovvjament ix-xogħol dejjem jikber, l-investiment ikun ikbar, ikollok aktar postijiet tax-xogħol u anki Malta tkun ħabb biex tkun tista' il-merkanzija tgħaddi faċilità u b'mod professjonali u effiċjenti minn port għal ieħor. Il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni għal Freeport Aron Farrugia spjega kif ir-regolatur taż-żoni ta' kummerċ ħieles se tibqa' l-korporazzjoni stess jiżdiedu kemm jiżdiedu ż-żoni. F'dak il-każ allura se jkun il-Freeport Corporation jew aħjar issa qed nibdlu wkoll il-liġi biex nikkejterjaw għal dan li nkunu qegħdin nieħdu ħsieb nirregolaw u nkunu awtorità f'dan il-free trade zones. B'hekk din il-korporazzjoni ma tibqax biss responsabbli għal kumpaniji privati tal-Freeport Terminal imetser full oil tanking Malta, iżda isservi ta' awtorità taż-żoni ta' kummerċ ħieles kollha ta' pajjiżna.